Fi 3 snin 3500 persuna li kienu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali ħarġu minn dan iċ-ċirku vizzjuż. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li analizzat l-ewwel nofs ta' din is-sena mal-ewwel nofs ta' 3 snin ilu meta l-Partit Laburista tela fil-Gvern. Il-figuri juru kif fl-2013 kien hemm 9240 persuna li kienu jieħdu l-assistenza soċjali. Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena dawn naqsu għal kważi 5800. Skont l-NSO fl-ewwel nofs tal-2016 kontra li kien iseħħ f'leġislaturi passati l-ispiża fuq il-benefiċċji soċjali mhux kontributorji naqset għal 5 miljuni, 5% anqas milli kienet fl-istess żmien fl-ewwel sena ta' din l-amministrazzjoni. Dan wassal biex setgħu jiddaħħlu benefiċċji soċjali ġodda mingħajr ma żdied id-deficit. Fost l-oħrajn fl-ewwel nofs tal-2016 hemm 1571 persuna illi gawdew mill-in-work benefit, b'hekk aktar minn 2400 persuna li qabel kienu jirreġistraw illum ħarġu jaħdmu u għadhom jirċievu parti mill-benefiċċju li kienu jieħdu qabel. Dawn il-figuri inkoraġġanti qed iħeġġu l-Gvern jinvesti fiktar minn dawn il-proġetti li skont il-Ministru Michael Farrugia se jitħabbru fil-ġimgħati li ġejjin. Ħankunu qegħdin naraw ukoll li naraw li dawk il-persuni li daħlu fid-dinja tax-xogħol ikomplu hemmhekk, hemm iktar minn hekk. Ħammorru għal dawk il-persuni u dawk il-familji li qatt ma missew mad-dinja tax-xogħol. U dawk ħankunu qegħdin ngħinuhom, ħankunu qed nagħmluhom empowerment daw il-familji biex jimxu l qudiem jersqu lejn id-dinja tax-xogħol u permezz ta' mentors u job coaches se nkunu qed nassiguraw daw mhux biss daħlu fid-dinja tax-xogħol imma jibqgħu fid-dinja tax-xogħol ħalli jgħidu lilhom u lil iliedhom joħorġu mir-riskju ta' faqar. It-tkabbir ekonomiku rekordu l-inqas figura qatt reġistrata ta' persuni bla xogħol u ma' żewġ pilastri oħra li waslu għat tnaqqis fenomenali ta' kważi 40% fl-ammont ta' persuni dipendenti fuq is-servizzi soċjali. L-andament eċċellenti fis-suq tax-xogħol joħroġ ukoll mill-fatt li dawk li jieħdu l-benefiċċju għal qatt kif ukoll assistenza speċjali għan nies bla xogħol niżlu għal 1317 u 3261 rispettivament li huma nofs dawk reġistrati fl-2013.